F'intervista mal-ġurnalisti Mdiakono fuq Love Malta, il-mexxej Laburista Robert Abela sostna li huwa jemmen f'Partit Laburista miftuħ għall-idejat biex mill-gvern ikompli iġib il-bidliet li hemm bżonn fil-pajjiż. Huwa kienet jitkellem dwar dan f'kuntest li f'nofs ix-xahar id-dieħel se ssir il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista li fiha se jsiru l-elezzjonijiet għal karigi ta' deputati mexxejja u ħatrit oħra fl-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. Hawnhekk Dr. Abela sostna l-importanza tal-ġudizzju li jridu jagħmlu id-delegati tal-Partit Laburista. Li jiena nemmen li d-delegati fil-ġudizzju li jridu jagħmlu huwa li jridu jaraw partit illi ikompli jinfetaħ, ikompli jiġi aktar appellabbli għal dak li huma moderati fis-soċjetà tagħna, li jappella dejjem aktar għal faxxa wiesa tal-poplu tagħna. Kull meta fi snin passati riċenti il-Partit Laburista ingħalaq fih innifsu tilef l-elezzjonijiet. Il-Prim Ministru saħaq li jekk il-partit immexxi minnu jibqa' miftuħ u jkun aktar appellabbli fl-2027 il-Partit Laburista jista' jġib riżultat b'saħħtu. Jien nemmen x'nemmen jiena illi billi nibqgħu miftuħin u aktar appellabbli fl-2027 il-Partit Laburista jista' jġib riżultat b'saħħtu li jixbaħ dak tal-2022 li kienet l-ikbar maġġoranza li qatt kellu l-Partit Laburista. Sakemm jittieħdu d-deċiżjonijiet il-korretti. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li l-Gvern qatt mhu perfett bil-poplu irid ġejjieni aħjar billi itejjeb u jsaħħaħ dak li diġà inkiseb u pajjiżna ikun aqwa milli hu. Il-poplu li jrid jgħid dawn huma esperjenzi ejja nħalluhom warajna, nitalmu minnhom u għada nagħmlu aqwa millum.